Il-Union Maltija tal-Għalliema sejħet tilwima industrijali wara li skont l-MUT fallew it-taħdidiet mal-Gvern dwar ftehim settorjali. L-MUT ħabret li minn nhar it-tnejn se jidħlu fis-seħħ 50 direttiva li għandhom jiġu segwiti mill-Għalliema fl-iskejjel tal-Istat u tal-Knisja. Madankollu l-President tal-MUT Marco Bonnici naqas milli jgħid x'inhuma dawn id-direttivi. Id-direttivi se jwasslu għal strajk fit-8 ta' Novembru, fil-waqt li l-Għalliema tal-MCAS u l-ITS qed ikunu msejħa li dakinhar jistrajkjaw għal siegħa. B'reazzjoni l-Gvern saħaq l-impenn totali biex il-kundizzjonijiet tal-Għalliema jissaħħu. Wara li għal 25 sena taħt Gvern nazzjonalista, l-Għalliema u l-edukaturi intnesew kompletament. Il-Gvern tenna li jixtieq u fiduċjuż li jilħaq ftehim mal-MUT, kif inhu anki elenkat ċar fil-manifest tal-Gvern u kif espress b'mod ċar mill-Prim Ministru. Il-Gvern qal li l-proposti elettorali dejjem twettqu fi żmien relattivament qasir u din mhux se tkun eċċezzjoni. Qal li jinnegozja l-aħħar żmien fuq dan il-ftehim u ġew diskussi diversi punti u proposti mill-MUT u maqbula mill-Gvern. Il-Gvern innota kif hemm aspetti oħrajn li għad irid jintlaħaq ftehim dwarhom. Sostna li għamel ukoll numru ta' proposti għal titjib fil-kundizzjonijiet li jmorru oltre minn dawk mitluba. Fil-waqt li l-Gvern jirrikonoxxi d-dritt ta' dawn l-azzjonijiet industrijali, stieden l-Union tal-Għalliema biex terġa' lura madwar il-mejda, bilha li jiġi finalizzat dan il-ftehim fl-aħjar interess tal-gradi kollha tal-edukaturi. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni qal li dwar dawn l-azzjonijiet se jkun qed jaġġorna lill-ġenituri fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru u b'messaġġ fuq il-mowbajl.